Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ġesu jitkellem fis-silta tal-Vanġelu tal-lum dwar tħejjija għaddejja il-ħin kollu għall-laqa tagħna miegħu fl-aħħar. Filwaqt li jien, Fader Enevella, bħalissa kappellan l-imtarfa, nilqakom għal dil-qudiesa, nagħtu bidu għalija billi narfu li aħna fil-bżonn tal-ħniena ta' Alla. Inti l-għena tiegħek tagħmilha magħna l-bnedmin nitolbuk taħfrinna mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li tridna naraw lilek fl-oħrajn tolbuk taħfrinna ta' meta ma narawkx fihom Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li bil-mod il-mod trid tħejjil qalb tagħna biex nilqawk mill-aħjar li nistgħu fil-qalb tagħna, tolbuk taħfrinna ta' kemm reżistejna għal dan. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna iwassalna l-kol għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla rid isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Ġesu Kristu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna, grazzja u sliem mingħand Alla Missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena nizzaħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk m'intom nieqsa mill-ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bl-ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla iżom kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Kuljum irrid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min ifaħħru bil-bosta, bla tarf fil-kobor tiegħu, flimkien, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Nisel nil-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru, il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu, flimkien, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' jxandru
u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qis ifakkru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Flimkien, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem, Mulej. Issru u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-Mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issru mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sitkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li hu l-qaddej fidil u għaqli. Min hu dak li s-sit iqiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin. Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li afdalu ġidu kollu fidejh. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi, sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu Alla rieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih il-kastig li ħaqhom in-nies ta' wiġbieħor. Hemmhekk kun hemm il-biki u t-tagħżiż tas-snien. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Din illi aħna nkunu imħejjija għall-laqa mal-Mulej Ġesu. Xi tfisser skont dan l-istess Ġesu? Inkunu imħejjija billi għajnejna inħalluhom il-ħin kollu miftuħin beraħ biex nindunaw bid-drabi kollha matul il-ġurnata tagħna fejn hu jitfaċċa qudiemna b'xi mod jew ieħor, f'sura jew f'oħra. Dawn id-drabi jistgħu jkunu biex insemmi ftit eżempji. Meta nipparteċipa f'xi quddiesa, Ġesu jitfaċċa hemm quddiemi. Meta jiena naqra il-kelma tiegħu, Ġesu jitfaċċa hemm quddiemi. Meta fija noħloq spazju ta' komunikazzjoni mal-Alla, Ġesu jitfaċċa hemm quddiemi. Meta jien niġi wiċċ imwiċċ ma' xi ħadd f'xi bżonn materjali jew bżonn ieħor, Ġesu jitfaċċa
hemm qudiemi. Daw l-eżempji u ħafna oħrajn bħalhom huma biex ngħidlek laqgħat żgħar li jekk inħallihom isiru investiment sabiħ fil-laqgħa tal-aħħar. Għalhekk ma naħsibx li nkun żbaljat jekk ngħid kull mument ta' skiet f'ħajti jiswa, għandu valur. Jekk kull meta nagħmel sforz biex nara f'liema direzzjoni miexja ħajti, meta nagħmel dan, da jiswa. Kull iżgħar ġest ta' karità, dan jew din tiswa. Kull tbissima tiswa. Kull kelma li tolli l-moral ta' dak li jkun tiswa. Kull interess ġenwin fl-oħrajn dan jiswa. Altru allura li mhux ta' min joqgħod bidejh fuq zaqqu jistenna l-mewt ġejja. Mulej għadna kemm smajna il-kelma tiegħek, speċjalment dik li nsibu fl-Evanġelju, riflettejna ftit fuqha, resqulek dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk l-ewwel nett tal-Knisja, immexxija minn Papa Franġisku, biex miftuħa dejjem għall-ispirtu tiegħek tkun il-Knisja li tixtieqha tkun int. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għalina li qegħdin nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija biex propju nkunu attenti għal laqgħat li inti tagħmel magħna ta' kuljum, anki f'affarijiet l-aktar ordinarji, ħalli kunu nistgħu nindunaw bik għal ġid tagħna, għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li bħalissa għaddejjin minn żminijiet diffiċli. U allura ma jistax jonqos li dawn iż-żminijiet jikkaġunawlhom ħafna uġigħ. Poġġuhom taħt il-ħarsien tiegħek, taħt l-imħabba tiegħek. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għad-dinja tagħna. Dinja li minn taħt idejn l-ħallieq ħarġet sabiħa. Għamil li aħna nagħtu l-koll is-sem tagħna biex din id-dinja terġa' takkwista lura din iż-żbuħija tal-bidu li fiha inti ħlaqta. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fidejk Missier ħanin inħallu dawn ix-xewqat tajba tagħna. Aħna konvinti li inti tagħti kasom u tagħtina biss dak li hu ta' veru ġid. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejju nitolbu biex dan is-sagrifiċċju ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kunt wajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien rodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek ma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk ngħidulek: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes. Tibqa' dejjem tiġbor għalik familja x'mindu ix-xemm sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, aħna ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċċo kontan intolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan, biex dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, għadna qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamli aħna li se nissaħħu bil-ġisem u bid-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna u minn ħajjitna offerta vera li tibqa' dejjem quddiemek. Xkun nistgħu niksbu l-ħajja ta' dejjem mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzhom Alla Marija, mal-Apostli l-Martri tiegħek,
mal-qaddisi li kif nittamaw jitru dejjem għalina qudiemek. Amen nitolbuk Mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' slim, ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek matul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfiet saċerdoti u d-djakni u l-poplu li inti ksibt għalik, il-abtieba, it-talb ix-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Ħejna l-ħutna mejtin u għal dawk li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew issa nsejħu lil Alla missier kif għallimna Ġesu ibnu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħħati għalina. U la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Ħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, ħlisna minn kull tiġrib. Atina fit-tieba il-ħniena u l-imħabba tiegħek il-paċi f'qalbna, fil-familji tagħna, fid-dinja tagħna. Xkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsi minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, naħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi, la tħares lejn nuqqasijiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi li aħna għandna bħala Knisja tiegħek. Atina s-slim u l-għaqda li inti tant trid fina, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu ħaruf Talla, dan huwa Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja huma x'inhuma. Ħinin dawk li huma mistiedna biex jirċevuh f'din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej watina fejqan sħiħ. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Alla tagħna isma' t-talb tagħna aħlesenna weqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna. Eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl. Meta Ġesu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina, u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom l-aktar bżonn ta' ħniena tiegħek. Tieni misteru tad-dawl, meta Ġesu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru tad-dawl, meta Ġesu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, affrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġen l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Raba misteru tad-dawl, meta Ġesu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Niftakru fil-mejtin, għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddi jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kull missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob Itlob għalina. għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb, inti ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.